F'rikors ippreżentat fil-Qorti Kostituzzjonali dal-għodu, il-Partit Nazzjonalista talab lill-istess qorti biex fis-7 ta' Diċembru tagħti s-sentenza tagħha rigward ix-xandir bid-dawl mill-Gażin Nazzjonalista tal-Belt. Din is-sentenza hija dwar l-appell taċ-Chairman tal-Enemalta meta sentenza tal-Primawla tal-Qorti Ċivili ir-rikors ta' dal-għodu sar minn Luis Gallia, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u uffiċjali tal-Gażin Nazzjonalista tal-Belt. Fil-rikors ingħad illi il-Gażin jinsab wieqaf u mingħajr ebda attività minħabba l-aġir vjolenti tal-Enemalta li bi-sfida għall-ordni tal-qorti għatet id-dawl fl-imsemmi post. Il-Gażin sa ġimgħa qabel l-elezzjoni ġenerali għadu wieqaf bi preġudizzju kbir għall-Partit Nazzjonalista u b'vantaġġ kbir għall-partit ieħor. L-appell taċ-Chairman tal-Enemalta kien diġà differit għas-sentenza tal-25 ta' Novembru. Iżda dakinhar is-sentenza ma natax għaliex il-Qorti Kostituzzjonali bagħtet għal xi ktieb mill-Amerka li ma waslilix. Ir-rikors kien iffirmat mill-avukat Giovanni Bonello. Il-Federazzjoni tal-Għaqdiet Ġenituri għallima tal-iskejjel privati tenni bl-akbar qawwa li hija tistenna b'mod ġustu bil-fatti li l-Istat jgħin finanzjarjament lill iskejjel privati mill-fondi nazzjonali li għalihom jikkontribwixxi kull ċittadin. F'istqarrija l-istampa l-Federazzjoni tirreferi għall-interventi reċenti tal-mexxejja politiċi fuq il-kwestjoni tal-għajnuna finanzjarja mill-Istat lill-iskejjel privati. Il-Federazzjoni temmen bi sħiħ li l-Istat għandu dmir li jagħti għajnuna finanzjarja lill-iskejjel privati. L-iskejjel privati huma ħtieġa indispensabbli biex id-dritt tal-għażla tal-ġenituri fl-edukazzjoni tal-ulied ikun jeżisti tassew. L-istqarrija tal-Federazzjoni Ġenituri għallima tkompli tgħid li mingħajr l-għajnuna finanzjarja tal-Istat lill-iskejjel privati, il-piż finanzjarju fuq spallejn il-ġenituri bil-fors ikun ibes. U dan fil-prattika jista' jkun ifisser gambetta serja lid-dritt indiskutibbli tal-għażla fl-edukazzjoni tal-ulied. Il-Federazzjoni sostni li l-ġenituri ma jistennewx dikjarazzjonijiet ċari u tondi li bihom il-partiti politiċi kommettu rwieħhom minn issa, solennement, li jagħtu lill-iskejjel privati minnu fih għajnuna finanzjarja adekwata f'capitation grants u scholarships li jxirqu iż-żminijiet. Għal-ġenituri it-tem l-istqarrija dan hu punt ta' importanza massima, iħoll u jorbot. Il-Maġistrat Carmelo Farrugia Sacco l-bieraħ ċaħat it-talba l-Kummissarju għall-Pulizija l-urġenza fis-smigħ ta' kawża li l-Pulizija qed jagħmlu kontra Luis Gallia, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u 9 nazzjonalisti oħrajn. Il-Pulizija qed jallegaw li n-nazzjonalisti fetħu l-post użat bħala gażin tal-Partit Nazzjonalista ġewwa ħażebbuġ kontra ordni tal-Kummissarju. Il-Maġistrat Farrugia Sacco qal illi r-raġuni mogħtija mill-Kummissarju għall-urġenza li fl-ordni tiegħu kienet ġiet sfidata mhijiex ġustifikata. Jekk stess dan għandu jitqies bħala sfida. Ir-raġuni l-oħra li tal-Kummissarju jiġifieri li dan il-post għandu jinżamm magħluq biex ma jirrepetux ruħhom inċidenti bħal ta' 22 ta' Novembru lanqas mi valida fiċ-ċirkustanzi. Il-Maġistrat Farrugia Sacco qal illi kieku l-Kummissarju kellu jagħlaq il-gażini, ħwienet u uffiċini kollha f'Malta għaż-żmien ta' qabel l-elezzjoni, dan forsi jevita inċidenti, iżda ma tkunx ħaġa possibbli. Id-difiża obbligat ruħha huwa żied jgħid illi nhar is-sibt li ġej tagħlaq il-gażin ta' ħażebbuġ minn nofsinhar sa nofs il-lejl u allura l-Kummissarju tal-Pulizija diġà akkwista dak li xtaq, jiġifieri li l-post ikun magħluq waqt il-mass meeting tal-Malta Labour Party f'dawk l-inħawi.